punti għal Malta Eurovision Song Contest 2013 imorru għad-diska Tomorrow! Sorpriza kbira! Tabib ta' 23 sena. Dan huwa Gianluca Bezzina, rebbieħ tal-Malta Eurovision Song Contest 2013 bil-kanzunetta Tomorrow. Gianluca kien qed jipparteċipa f'dan il-festival għall-ewwel darba. Ma news jgħid li kien diġà biżżejjed għalih li wasal sal-finali, waqt li ringrazzja lil dawk kollha li tawh l-appoġġ qal li qatt ma kien joħlom li se jirbaħ. X'ħassejt meta sirt taf li inti kont ir-rebbieħ? Ovvjament ferħ kbir, ħassejt ħafna toqgħod kważi jaqbes fuqi. Imma issa kont surprised ħafna qatt ma stennejt li ħanirbaħ. U kif l-aħħar ġaġġ tal-punti daqqa waħda realizzajt u euforja. Ħadd gost ħafna, mhux għalija biss, imma għan-nies kollha li sapportjawni. Saqsejni se jkunu l-impenji minn issa l quddiem. Nimmaġina li ġej ħafna żmien ta' ħafna rehearsals, ħafna meetings, ħafna television, ħafna preparamenti. Imma nasib ħankun biżi ħafna, imma looking forward ħafna fl-istess ħin għal-Malma u issa. U fl-Isvezja x'qed jistenna li se jsib waqt is-semifinali? Nispera jkolli s-sapport ta' ħafna nies li naf għax fl-aħħar mill-aħħar dak li tagħmel l-esperjenza issa li tgħixha ma' nies li tħobb. Qed nistenna li nsib park warm ħafna f'dawk in-nies kollha minn pratikament pajjiżi kollha tal-Ewropa. Nasib ħankun eċitat ħafna, issa naraw, hopefully jirnexxi nagħti performance tajba u simpatti għal dawk kollha li jurew fiduċja fija. Il-kanzunetta Tomorrow kantata minn Gianluca Bezzina rebħet minn fost 16 il-kanzunetta oħra bi 92 punt. 12 punt iktar minn Kevin Borch li bil-kanzunetta Needing You ikklassifika fit-tieni post bi 80 punt. Davinja Paċ bil-kanzunetta Betrayed ikklassifikat fit-tielet post bi 48 punt. Intant fis-sqarrija l-Partit Laburista permezz tal-kelliem Owen Bonnici ferraħ lil Gianluca Bezzina u lit-tim artistiku tiegħu u qal li jinsab konvint li l-poplu kollu se jkun maqut jappoġġjah.